Mela, jena per eżempju ħaġa li nobot ħafna fil-PN, ħafna l-lum, mux il-ġodda ta' xem Alex Borch tal-ġenmen tal-bliħ, ġili ġijaw. Le, Alex le. Missek tal-bliħ. Alex Lauċi tal-bliħ, xaru. Tal-bliħ. Għalfej tal-bliħ xandu tal-bliħ. Tajjeb. Tafu inti? Għajt miegħu mont nikol miegħu, per eżempju. U għalfejnu tal-bliħ? Għajt sekk, this wavelength, ħanajt għalfej, għax muwix bħal ċertin nisinta, all right, George, kif inti? Tajjeb taħt l-gvern, ma nistax nifhem biex kalmu kjaw ġuħalhom, dawn. Ma nistax nifhem, u jisom hekk, jisom xi anki jew nkellem dawk jew jitkellmu jisom Monsignor, taf kif? Ma nistax nifhem dawn jew jgħixu f'Babil għalihom minn ma nistax nifhem. Taf kif? Ma nistax nifhem. U mim li hemm dawn jiddominaw Ma daw tibtani jesek li per eżempju Guido de Marco kien jitkellem naqis u Monsignor. Ma xorta kien iktar uman, fimt? Kellu power iktar autentika. Neqpa ngħidlek, waħda mill-ikbar żballandu l-PN llum. Sewa. Hija l-attitudni. U xemż, mela għajdilna naqa, tina rendi kont, ta' xnu ma l-zbalji fl-attitudni tal-Partit Nazjonalisti. Thank you. Le, ma l-attitudni per eżempju. Ta' pitaħmar, fidejk. L-ONet, li kull minnu laburist, juwa, jew ġaħal, ma tajle mux uża, jew ignorant, jew opportunist, jew korrott, jew laj, le. Laburisti li huma ġenwini jemnu bravi, għax huma bravi għax il-gvern laburisti jagħmilhom ħajjithom aħjar. Dak bravi, taf kif? U di kif kont qed ngħidlek, jien jgħidu li opportunist, hija fucking opportunist jien mill-kbar, jien opportunista. Ma mhux opportunista mit-tali mod li jaħsbu n-nies. Ma il-kelma opportunisti hija derogatorja ħafna. Ma opportunista xi nies bħal l-egoizmu jiena nemmen li għandek kun egoist. Ma jifhem. Nasib m'għandekx mod għajr li tkun egoist fil-verità. Ħaniftehmu x'aħna ngħidu, ħaniftehmu. Għax kieku jagħtaw għax nafdak, għax kieku jaqtawlek dil-biċċa u jgħidulek jien egoist, ma naf li inti m'intix maħmux, men. Fimt il-verità. Kieku ma kontx niġi. Mela, li ngħidlek, jiena meta ngħidlek opportunist. Jien opportunist, għax tieħu l-opportunità, rrid gvern li joħloq li l-opportunitajiet biex jien nuża l-talenti tiegħi biex nagħmel ħajti aħjar. Navvanza, se navvanza nofnas isir fil-flus fil-mod li nixtieq navvanza jien mit-talenti tiegħi. Ta' kif? Ma dak mhux opportunizmu, għax għandha sfumaturi pjuttost derogatorji. Opportunizmu, anki jekk tibdel. Tkun le tibdel għax inti opportunist għax ikun hemm gvern ieħor li joħloqlok dawn l-opportunitajiet. Inti opportunist. Ma mhux opportunist individwali għax tak xi ħaġa personali. U laqqas ħażin ta' jekk tak xi ħaġa personali legalment, mhux sewwa li tersaq. Il-politiku qiegħed hemm u l-partit biex jagħmellek ħajtek aħjar. X'hemm ħażin li politiku b'mod legali mhux korrot qed nitkellmu. Jagħmellek ħajtek aħjar. Milli niġu da ċwieċ kollha kemm aħna tal-li ngħidu nazzjonalista l-mewt, laburista l-mewt. Qed intuhom mandat il dal-politiċi. Għamel li trid, sieħbi u jien ħanibqa' nivvutalek. Ima l-ikbar ignoranza u saħħa tan-nies li qed jgħidu ejja konna politiċi korretti, mhux korrotti. Mela qed ngħidlek jekk tagħmel ħażin ħanibdel ħanivvota partit ieħor. X'hemm ħażin? U jiġu jattakkawni lili u naħħaraq. Preaching to the converted hawnhekk, bro. Le ma jiġu jgħajruni jien nattarhom hemm. Ja opportunista ja laqi. X'jida jgħidu meta mbagħad ngħidu jiena dejjem votajt il-laqwa persuni. Taf kif li nemmen li kienu, votajt il-ledi, taf kif. Ma votajt il-Lafrezzant, għax ma kienx joġobni, taf kif. Ma votajt il-Gonzi konċett, kun panajt li kien Prim Ministru tajjeb, ma mux kap tal-oppozizjoni, mux kap tal-parti. Tinaddi ħafna, għalfej tinad daqsek. X'kien jagħmel daqsek? Għax jimber, eżempju, li anki biex jgħid xi ħaġa biex ma jaqpax xi ħadd minflok jibatu jkellmu jgħidlu jibatlu messaġġ. Tajjeb kap ta'. Ġventi, il-bieket nifem sewa il-fat li speċal ġejt mill-uħ f'din il-komunità, as opposed to komunità ta' nazjonalisti li inti tikkonsidra elitisti li warbuk li l-ħasu l-lek minn fuq għal-isfel. Jek ma jamlux maħatti ħorek, għax jista' jkun jamlu hekk miegħi. Ma dan kun qed nikol ġo restorant jien naf ministru jew xaħat minn hemm Graham kif int, all right, King. Ta' kif. U dik l-importanza li importanti? Ma kalkulħat hija importanti. Naħseb li jider, ta' kif mhux rida, ma hemm approach li almenu panavulek.
Ta' kif? Għedna nistalli, men di ċertu elettizmu, sajk ma t-saċċettax fil-PN namel intu. Lilu u li di il-moralità sagra li jena holier than thou, li jena teritani men, teritali stonku issa tista tfakkarni forsi lej rabja, li jena zaħir tlajt fija u maħħaċ deċizjonijiet għax kont implementa ġo rasi jista' jkun ġeja minn hemm ta' psikologikament kun hemm xaġek. Ma minn anke hemm nies u marriċ. Għax ma rridx nattakka nies, jien ma nattakkax nies u mhux għax nibżata. Imma min tisimgħu jitkellem, leħnu jsir ta' Monsinjur propja. U meta ma jkunu xed jitkellmu fil-pubbliku jkunu differenti. Jena nemmel li naħseb, jena naħseb, ma tantx nis li ħabna minnom ma tantx. Ma kollek fil-PN. La. Nistaw nelenkaw għadek l-Alex, għandek raġun. Għaw xismu, Adrian Dalija per eccellenza men, bnidem per eccellenza joġobni, jiġi men kif jitlak il-lider, jiġi fuq jgħid George int postok maħna. Għatlu xie, jien postok maħna, għatlu ħanajdek, għalli tajd li xej. Aħna għanna tort, jien postok maħna. Aħna ma stawx nġildu, kif nistajjen ikolli xaġa biex immeċi għu nġildu ma' klienti tagħna. Aħna għanna tort, somehow iġġilidna. Kif xtajdlu, men? Għajli xtajdlu. Xaġlu. Xieġi għatlu, l-verita, għatlu nħu gost, u ma' koll għatlu għatandek nis, emmek li jena minix komdu. U fil-Partit Laburista tikkomdu ma' kulħadd? Le, imma ma jirritawnix, hemm differenza. Inti li tirretak, l-elitizmu jirretak. U l-moralizmu għal-sfrenatu ħafna. Għalfej jirretak il-moralizmu. Għax huwa moralizmu fals. Ġri inti għattajli, mux il-moralizmu. Mux inti għattajli, jira mux idejaqni minnu morali. U tajja vera. Imma idejaqni minnu għattapars, speċa minn juża bħala odda. U anke fuq il-korruzzjoni, men, ta' kif? Imma per eżempju, kif ġapruħu Konrad Mizzi għas-saħħa tal-argument, mux eżattament hekk. Le, najs, kun tkellmu, bnidem najs. L-istja, ma dik ipokrazija, ġurġ. Ma jimmi għaj najs, kallimni ħabbi. Xissu pandu xjaqsam, bro. Damma fuq xarabank, sejr shame on you, xejjer il-kontrat ta' zejt. Umbat imur għanna u jgħamil orġa ta' korruzzjoni. Jena t-iddajat ħafna l-attitudni. Imbati ħafna bija. Ma jfissirx. Edat li dejaqni l-ipokrazija. Imma li jekk għamelek jena ma tafx li għamelek, ma tafx li għamelek. Ma fuq xara banku ma nafx il-min il-Tonio, xkien jismu dak? Tonio Fenek. Mela zilt li natika sfiħat jow minn liħor, il-verita. Ma tantx, konna nikdab jek najlek. Imma jena ħus li bximot weġġawk bximot profond il-nazjonalisti. Kien hemm dan il-tradiment. Dakija. Għax kien hemm xi ħaġa li ngħid xi ħadd jgħidli jemma nistax ngħidlek ta' kif ngħidlu xi ħaġa tlu semmejt il-persuna għalli ma jien mhux dak jien għatlu ma ma nistax nirrispetta kif kont nirrispetta dal-persuna lilek. Baju ċaw. Mela tlaqna.